Riċerka li ssir mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika jirriżulta li fis-sena 2017 kien hemm 27,326 membru f'soċjetajiet mużikali fil-waqt li iktar minn kwart tal-membri fil-banet kienu nisa. Fil-waqt li kien hemm 2242 bandist ma' qdiet tal-banet, 1282 persuna kienu qed jitalmu xi tip ta' strument matul l-2017. B'kollox fis-sena 2017 kien hemm tnaqqis ta' 162 membru fuq is-sena ta' qabel ta' minħabba tnaqqis fl-interess biex żgħażagħ jitalmu xi strument mużikali. L-akbar ammont ta' membri f'soċjetajiet mużikali jinstabu fix-Xlokk ta' Malta. Fis-sena 2017 kien hemm iktar minn 1200 servizz li ngħataw minn banet Maltin. Meta kkumparat mal-2014, is-servizzi mill-banet stiedu b'7.3%. Matul is-sena kien stmat li dawn is-soċjetajiet nefqu iktar minn 4 miljun euro, jiġifieri żieda ta' 18.6% meta kkumparat mal-2014. 35.9% minn dik is-somma ta' flus kienet biex jitħallsu l-bandisti. Fl-2017 is-soċjetajiet mużikali bejniethom daħlu madwar 5.1 miljun euro, żieda ta' 37.8% meta kkumparat ma' 4 snin ilu. Banet li jinsabu fix-Xlokk ta' Malta irreġistraw l-ogħla infiq u dħul. Id-donazzjonijiet mingħand il-pubbliku ma' sors importanti ta' dħul għal banet. In-nefqa medja l-kull soċjetà mużikali kienet ta' madwar 44,516 euro, intefqu madwar 7,000 iktar minn 4 snin ilu, imma fl-istess waqt żdied ukoll id-dħul għal bżieda madwar ta' 15,523 euro.